L-ambjent fost in-negozji Awċin baqa' stabbli u pożittiv matul l-ewwel xhur ta' din is-sena minkejja żieda fil-pressjoni internazzjonali. Dan joħroġ mill-5 edizzjoni tal-istħarriġ dwar is-sentiment tan-negozji f'Għawdex li għadu kemm ġie ppubblikat mill-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex il-GRDA u l-Kamra Awċija tan-Negozju. L-istħarriġ li sar f'Marzu li għadda juri li 58% tan-negozji Awċin irrapportaw kundizzjonijiet stabbli fis-sitt xhur ta' qabel, filwaqt li dawk li qalu li l-kundizzjonijiet tagħhom ħżienu naqsu minn 16% għal 9% fuq bażi annwali. Il-bilanċ nett tas-sentiment laħaq il-25% ferm ogħla mill-medja storika ta' 11%. Madwar 48% tan-negozju wkoll qed jistennew iżjed titjib fil-kundizzjonijiet fis-sitt xhur li ġejjin. L-istħarriġ wara wkoll li 63% tan-negozji mistennija jingaġġaw iżjed ħaddiema magħhom, filwaqt li 64% jikkunsidraw li jagħmlu investimenti ġodda. Minn barrek 76% jistennew li jkun hemm żieda fil-prezzijiet tal-materja prima u l-oġġetti importati, għalkemm il-maġġoranza ma jistennewx bidliet sinifikanti fil-prezzijiet tal-beħ tagħhom. B'mod ġenerali r-riżultati komplew juru li l-ekonomija Awċija li rreġistrat tkabbir ekonomiku iżjed minn dak ta' Malta se tibqa' iżjed reżiljenti u fiduċjuża għal ġejjieni.